Il-Kummissjoni Ewropea għamlet tbassir pożittiv dwar it-tkabbir ekonomiku ta' Malta. Dan f'rapport magħruf bħala tbassir tax-xitwa u li janalizza xejriet ekonomiċi fl-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi membri. Rapport bititlu Robust Growth Outlook għas-sezzjoni dwar Malta. Fir-rapport jingħad li fl-2015 it-tkabbir ekonomiku kien imsaħħaħ b'investiment qawwi u konsum privat u meta mqabbel ma' dak ta' pajjiżi oħra tbassir ta' Malta huwa wieħed ferm aħjar. Tant li filwaqt il-Kummissjoni Ewropea rrevediet l-isfel l-andament ekonomiku għall-Unjoni Ewropea s-sena li għaddiet, żidet dak ta' pajjiżna. Fl-istess ħin għat-tielet sena konsekuttiva l-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li b'4.9% pajjiżna kellu t-tieni l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku madwar l-Unjoni Ewropea. It-tkabbir ekonomiku se jfisser titjib fil-qagħda finanzjarja tal-Gvern, tant il-pis tad-dejn nazzjonali huwa mbassar li jonqos għal 61.2% tal-prodott domestiku gross. Sa tmiem din il-leġislatura l-Kummissjoni Ewropea tbassar li dan jinżel għal 58.7%. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona intqal li dan ikun ifisser lanqas pis ta' dejn nazzjonali mill-1998. Id-dejn ta' pajjiżna titbassar illi matul is-sena li ġejja nkunu ġibna id-dejn ta' pajjiżna livelli ma' dak li kien 20 sena ilu. Ġifieri nkunu taffejna il-pis ta' dejn illi ġie inflitt fuq il-pajjiż minn tliet amministrazzjoni nazzjonalisti preċedenti li ser ikun ifisser ukoll allura illi nkunu nistgħu aktar nagħmlu riformi u investiment f'setturi bħall-edukazzjoni u setturi oħrajn li għandhom xaqsmu l-qasam soċjali. Fl-istess ħin kompla jonqos id-deficit u saħansitra għal din is-sena u mbassar li jkun ta' 1.1%. Dan meta sa s-sena li għaddiet il-Kummissjoni Ewropea kienet qed tbassar 1.8%. Il-Kummissjoni Ewropea tkellmet ukoll fuq il-qatt li huwa fl-iktar livelli baxxi u l-Ministru Cardona nnota wkoll kif ir-rapport jindika li ssaħħew ukoll il-pagi. Dan qed iwassal għal aktar ottimiżmu fost il-pubbliku. Għal sentiment illi għaw fost l-azzjendi u l-familji Maltin. Sentiment huwa wieħed illi ola ħafna fil-fatt f'sena waħda żdied b'aktar minn 11%, aktar minn 11%. Huwa sentiment li mhux biss qed jinħass mill-azzjendi qed jinħass ukoll mill-familji Maltin u Għawċin, frott ta' diversi deċiżjonijiet li ħadan il-Gvern. Fosthom child care centers, fosthom it-tnaqqis fir-rati tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, kif ukoll rati tat-taxxa li ġew naqsin ukoll. Finalment, sostna l-Ministru Cardona dan ir-rapport huwa wkoll xhieda ta' ekonomija b'saħħitha.